Il-Ministru għall-Finanzi Edward Scicluna ħabbar li l-Baġit tas-sena d-dieħla se jitħabbar fit-22 ta' Ottubru. F'Business Breakfast dwar il-Baġit fl-lukanda ewlenija fil-Florjana flimkien mal-imsieħba soċjali u persuni involuti fin-negozju, il-Professur Scicluna qal li s-suċċess ekonomiku li kiseb pajjiżna ma nżammx fuq l-ixkaffa iżda twettaq f'diversi miżuri u inizjattivi li kellhom skop li jgħinu lis-soċjetà timxi l quddiem. Il-Ministru Scicluna qal li l-interess ewlieni tal-Gvern huwa li jkun hemm bilanċ fil-finanzi u li l-ġid jitqassam ġustizzja u breqqa. Fisser is-suġġerimenti u l-proposti li saru mill-imsieħba soċjali bħala pożittivi ħafna u saħaq li l-Baġit tas-sena d-dieħla se jiffoka fuq il-kwalità. Issa l-enfasi huwa dwar il-kwalità tax-xogħol, kwalità tal-ħajja, l-ambjent, l-infrastruttura. Imma dawk il-proposti ta' dalodu kienu utili ħafna għalija u naħseb anke għall-Gvern. Fost oħrajn iċ-Chairperson tal-Kunsill Malti Ekonomiku u Soċjali John Bencini tkellem fuq l-isfidi tal-kirjiet u l-ħaddiema barranin. L-isfidi tal-kirjiet, tal-apartments, illi għaw min qed isofri minħabba fek, għaw min qed jispiċċa anke barra triq. L-isfida illi ħafna employers daw li jimpjegaw mhux qed isibu biżżejjed ħaddiema u tisma' sfortunatament Maltin jgħidu għax hawn barranin aw wis barranin. Id-Deputat Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Kevin Camilleri enfasizza fuq il-liġi marittima. Aħna qed nitolbu li dawn il-ħaddiema li jaħdmu fil-qasam tas-sajd ikunu inklużi fl-istess liġi. Il-Kap Eżekuttiv tal-Union ħaddiema Maqudin Josef Vella appella biex l-ekonomija taħdem fih dan l-infrastruttura ta' pajjiżna. Li meta għandek ekonomija li sejra tajjeb, importanti li ikun hemm pjan fit-tul għal din l-ekonomija biex l-attività ekonomika li nkunu qegħdin nagħmlu tkun attività sostenibbli. Il-Ministru Scicluna qal li nies imċaħda mill-aktar affarijiet bażiċi u dawk f'riskju ta' faqar naqsu ta' miżuri soċjali li daħħal il-Gvern. Sostna li l-ħolqien u tqassim tal-ġid se jibqa' fiċ-ċentru tal-ħidma tal-Gvern. Il-ħolqien u tqassim tal-ġid, ġifieri sa naraw li mill-Baġit li ġej tal-Gvern sa jsarraf dik illi sa juri kif sa l-kwalità tal-ħajja tista' tkun aħjar permezz tal-miżuri, imma fl-istess ħin se naraw fokus importanti ħafna fuq tqassim tal-ġid.